Art li għal snin twal kienet abbandonata tul triq il-Kosta f'Baħar Iċ-Ċagħaq qed tinbidel f'park modern ta' madwar 5500 metru kwadru. Dan huwa l-ewwel spazju miftuħ ta' dan it-tip fiż-żona iddisinjat biex ikun ċentru ta' ħajja, rikreazzjoni u natura għall-komunità. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo-Azzopardi żaru s-sit fejn osservaw il-progress sostanzjali li sar. Il-proġett li se jkun faċilment aċċessibbli għal 1250 resident li jgħixu f'inqas minn 10 minuti mixi miż-żona jinsab fi stadju avvanzat ta' implementazzjoni. Wara li tlestiet il-konstruzzjoni ta' ġibjun ta' 540 metru kubu għat-tisqija sostenibbli tal-park, ix-xogħol issa miexi lejn il-fażi finali li tinkludi l-passaġġi, il-faċilitajiet pubbliċi u l-installazzjoni tal-elementi rekreattivi. Il-park se jinkludi żoni tal-logħob informali għal kull età fosthom zipline. Se jitħawlu madwar 200 siġra ġdida li mistenni jeħolqu del fuq madwar 3100 metru kwadru ta' sit. Il-Ministru Dalli sostniet kif dan se jkun l-ewwel park miftuħ ta' dan it-tip fiż-żona. Spazju sigur li se jservi lil familji, tfal u anzjani b'elementi distintivi bħal zipline u pirate ship li jagħmluh destinazzjoni għal rekreazzjoni attiva. Hawnhekk f'Baħar Iċ-Ċagħaq għandna kunċett li huwa ftit differenti minn ġonna oħra għaliex qegħdin naraw li konna numru ta' postijiet differenti fejn tfal ta' tajiet differenti, inkluż ukoll li żgħar ikunu jistgħu jiġu hawnhekk jilagħbu u jgawdu dan il-ġnien permezz anke ta' tħawil ta' ħafna u ħafna iktar siġar. Min-naħa tiegħu il-Ministru Stefan Zrinzo-Azzopardi sostna li dan l-investiment speċifiku jammonta kważi €1,000,000 u spjega li kif il-fondi Ewropej qed jitwasslu fi proġetti konkreti li jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies u fl-ambjent ta' pajjiżna. Qegħdin investu fondi Ewropej biex ikollna aktar spazji miftuħa f'diversi lokalitajiet f'pajjiżna hawnhekk f'Baħar Iċ-Ċagħaq wieħed minn dawn il-proġetti li qegħdin isiru b'kollaborazzjoni ma' Project Green.